saħwa Maltin u għawċin għal messaċ ieħor. Lejla, illum f'dan il-messaġġ ħan nitkellem fuq il-fejqan u fuq il-ħelsien. Ejjew nitolbu tuħux for granted il-kelma talla. Għax dak kollu li Alla jagħmel u jrid jagħmel fil-ħajja tiegħek dejjem jiġi mibgħut, bl-Ingliż ngħidu delivered, permezz tal-kelma. Amen? Kulħadd jitlob warajja minn qalbek, minn Siq Qaddis. Nirringrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li inti ħadd kellimni u ħadd kompli taħdem fija bil-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, Spiritu Santu, illuminani, iftaħ li għajnejja u grazzi li inti topera fija bil-qawwa tiegħek, bil-fejqan, bil-mirakli, għal-glorja tiegħek missier. Jiena ħan irċievi u għadtu għak tiktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib ta' Luqa, kapitlu 5. Luqa 5. Thank you, Jesus. U ħammorru minn vers 12. Ovvjament, meta jiena nitkellem fuq kwalinkwa messaġġ imma speċjalment fuq il-fejqan, mhux kulħadd ħajkun fuq l-istess paġna. Allura ħantikom naqa' basics u nitkellmu ħalli inti llum tista' tippożizzjona lilek innifsek biex tirċievi il-fejqan. Kemm hawn minnkom għandkom bżonn fejqan fiżiku għal-idej? Għandek bżonn fejqan fiżiku. Għal idejkom sewwa? Grazzi Ġesu, ok. Actually, mux ħafna. Thank God. Imma tajjeb li anka ċertu ċwievet li titgħallmu, mhux biss ikun għalik biex tapplika għalik, imma kif inti tgħin il-ħadd ieħor japplikah. Amen? Il-fejqan, Ġesu jgħid, il-fejqan huwa il-ħobs tal-ulied. Kważi, xi kultant, tista' tara li il-fejqan mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, hija għandha xi ħaġa tkun xi ħaġa basic. Jiġifieri mhix id-diżerta, il-ħobż bil-butir, that's all. Il-basic, il-fejqan huwa dak li huwa Alla tiġawwedek bħal parti mill-ħobż ta' kuljum tiegħek. Amen? Għax Ġesu jgħidlek that healing and deliverance are the children's bread. Il-fejqan u l-ħelsien huwa l-ikel il-ħobż tal-ulied. Amen? Allura hija xi ħaġa li inti wkoll fis-suke tiegħek, il-mod kif taħseb, tittersaq lejn dan is-suġġett b'mod tali di mhix big deal, it's not a big deal, jien ħan nirċievi, il-mulej wedili, tiġi nemmen li hija tiegħi. U mux, don't approach it, approach jax dan is-suġġett bħal il-lallu, ħajni niprofa nfi, qed tagħmel xi ħaġa suppost faċli, qed tagħmilha diffiċli. Darba l-mulej kien għani kelma u di tapplika f'ħafna affarijiet, għalli dal-kelma, għalli meta fis-saltna, meta inti topera b'tali mod fis-saltna u qed tagħmilha diffiċli, jew qed issiba diffiċli, ma baqgħetx is-saltna. Bħalissa kuljum qed nerġa' nara The Chosen. U jekk ma rajtuhx arawh. U jekk rajtuh ħerġgħu arawh. Għax vera sabiħ, wasalna fit-tieni staġun. Imma li jogħġobni fit-Chosen, li ovvjament huwa portrejjat mill-Bibja, hija li jagħmel il-Ġesu tant sempliċi biex tirrelata miegħu. Tifhem mhux like some big deal, aħna xi kultant, speċjalment f'kampijiet pentekostali u karizmatiċi qed ngħid hekk għax ovvjament b'kull rispett ħafna kampijiet oħrajn ma jippredikawx fuq il-fejqan u laqas fuq il-ħelsien. Allura l-unika kampijiet ġeneralment jippredikaw fuq il-fejqan u l-ħelsien huma pentekostali karizmatiċi. Imma f'ħafna kampijiet li u minnhom iħobbu lil Alla,
kważi jagħmlu l-fejqan jew il-ħelsien tidher bħal xi ħaġa ta' barra minn hawn, meta għandha tkun just il-ħobs. Basic. Qed tifhem? Allura jekk inti diġà ħatersaq lejn dan is-suġġett tal-li mort lak illa kemm diffiċli taf kemm inni nipprova taf kemm inni nisforza. Isforza. Inti biex tikol biċċa ħobs qed tisforza. Għax anke jkun blaħt snin ukoll iddub. Kieku qed tgħid li tikol xi biċċa steak, all right. Imma Ġesu qal it's just bread. It's just bread level. Qed tifhmu? Allura inti titġedded ħsibijiet b'dak it-tal mod ta' il-mulej wedi li din hija fil-pjan Alla, hija parti mill-patt, hija parti mill-wedit tiegħu, Alla għal Kristu qal li din hija parti huwa l-ikel tal-uliet, il-ħobs tal-uliet. Ħanirċievi. Tiegħi. Should be easy. Amen? Alleluja. Should be easy. Aħna nafu li Alla waħda mill-affarijiet li hija ċavetta biex inti jkollok dal-miraklu jew fejqan f'ġismek, hija li inti jkollok dir-revelazzjoni u tkun taf għalik il-personali. Il-Kristjani kollha jew fil-maġġoranza tagħhom kollha jaqblu li inti tkollok relazzjoni ma' Kristu. Mhux tajjeb li inti n-nanna jkollha relazzjoni tajba ma' Kristu. Mhux biżejjed li l-papa jkollu relazzjoni ma' Kristu. Mhux biżejjed li r-raġel jew il-boyfriend jew il-girlfriend ikollha inti tkollok relazzjoni ma' Kristu. Sewwa, issa f'ċertu affarijiet jekk jista' jkun f'kollox jekk huwa Bibliku, meta tiġi għal inti biex tirċievi minn Alla, hija li inti tittemmen u tkun tafa, tkun xi ħaġa li tafa, mhux temmen biss temmina, imma taf konvint minna li Alla iridek tfiq. Issa, għednu pjaċir dawk iż-żewġ 2-3 amen. Il-komplament għakom. 5, 6, 7. Irid kinti titkollok konvinzjoni li hija rrieda tal-Alla li inti tfiq. Inti trid tkun konvint 100% tħossa u ma tħossix, għandek it-teċtix jew m'għandekx, tkun konvint li Alla jridek tfiq. Amen. Amen. Importanti tifhimha di aħwata. Għax inti ismawni. Ejli kif inti ħatoġob il-Alla bil-fidi meta poġġejk question mark. Kull min jitlob jekk ir-rieda tiegħek, taf xi tgħidlu jiena ma nafx x'inhi r-rieda tiegħek. Għafolja nqara l-Bibja. Imma persi qalu li għadek ma tfejjaqx inti allura mal-ewwel minn qaluli. Ejli inti kif tista' tirċivi minn Alla bil-fidi u l-ewwel pass li għamilt hija min iżgur jekk ir-rieda tiegħek. Tiġa kissirt. Kull ma provajt ibnik kissirt fuq kadan. Qed tifhmu aħwa. Mela jiena u inti kull Kristjan iridu nkunu konvinti anke jekk jiġi xi pastor, jiġi leader, xi ħu well-meaning imma b'kull rispett ignorant. Jiġi jgħidlek għax Alla m'għadux ifejjaq illum. Eżatt. L-Alla ta' dak mhuwiex l-Alla tal-Bibja. Skada. Issa l-Alla li naqdu aħna ta' River of Love huwa l-istess il-biera, l-istess illum u l-istess għada. Għalej. Jekk mhux l-istess għandek Alla li għamiltu inti u d-denominazzjoni tiegħek. Mhux l-istess. Edha sekk għandha tkun faċli. Amen? Allura immaġina inti tmur x'imkien jew parti minn xi xirka x'imkien jew xi knisja x'imkien u jgħidulek Alla m'għadux jagħmel mirakli għax iż-żmien tal-mirakli għadda. Qatt ma kien hemm żmien ta' mirakli li kien hemm dejjem Alla tar mirakli. No mhux li żmien tal-mirakli Alla tal-mirakli. Qed tifhmu? Imma Alla dejjem ifittex nies li jemmnuh. Lejna nemmen f'Alla ta'. Imma ħi tiġix tgħidli nqara l-Bibja, mela x'temmen f'Alla.
Meta ngħid jiena nemmen f'Alla ġifieri once li Alla qal għalija dik hija sik, dik liġi, ekku. Allura hemm ħafna anka Kristjani waqt li jħobbu l-Ġesu l-affarijiet li huma basics tant jikkomplikawhom u suppost għandu jkunu faċli. Mela jiena u inti rridu nkunu konvinti din hija ċavetta importanti għal dawk għax jiena pratikament qed nitkellem mal-Kristjani hawnhekk. Jiena mhux qiegħed pereżempju ġol Afrika jew ġol Indja qed nitkellem ma' xurxma ta' Induisti jew Musulmani jew Buddisti li qatt ma semgħu l-Vanġelu. Nitkellem mal-Kristjani allura id-delivery ħatkun differenti. Qed tifhmu? Ara l-gu pereżempju meta mort l-Indja, mhux ħankellem hekk. Ħanxandar il-Vanġelu sewwa nitlob u nistenna b'konfidenza għax daw għadhom ma jafu assolutament xejn li Alla ħajfejjeq. Ma' nies li huma tal-patt diġà, ma' nies li huma parti mill-patt, intom li suppost diġà għandkom relazzjoni ma' Kristu, il-Bibbja suppost taqrawha u tifhmuha, allura mbagħad hemm differenza minn flok kien nxandar rid nispjega. Waħda tipproklama u l-oħra tispjega. One proclaims, the other one explains. Do you understand? In evangelism, you don't explain, you proclaim. Tifhmu differenza? Għalhekk għax inti fl-evangelizmu inti għadek qed taqbad il-ħuta. Fit-teaching inti qed tnaddaf il-ħuta. Amen? U minnkom għandu bżonn tindifa. Għalkom xewk l-ewwel. Amen. Tibżax. Kollha kemm aħna. Amen? Mela, kulħadd jgħid jien konvint fuq il-kelma ta' Kristu li Alla jrid hija rrieda tiegħu għalija li jien inkun infejjeq. Amen? Kull meta. Ma jien għadni nħossa. Dik il-problema. Morru fi ktib ta' Luqa 5, morru. Luqa 5, Luqa 5 f'ixnax. Darba kien Ġesu qiegħed fil-belt, Valletta, quddiem il-qorti. Darba kien qiegħed f'belt. U jkun hemm raġel marid sewwa bil-lebra kif ra lil Ġesu ħanejt spunt apparti. Isma' fil-Bibbja il-lebra fiżika hija riflessjoni mhux biex dejjem bil-fors il-każ, imma profetikament, simbolikament il-lebra hija id-dnub tal-gburija. Jiġifieri inti jista' jkun hawnhekk għandna Kristjani fejn m'għandekx lebra fuq barra, imma għandek il-lebra fuq ġewwa. Taf kif inkun naf li għandek il-lebra fuq ġewwa? Ngħidlek xtejt il-Bibbja u inti tgħidli imma. Imma, dak mal-Alla tal-University tkellem ta' mhux mal-kunsillier. Kull min kliem Alla jirreġettaħ u jpoġġilu question fuq, inti turi minn għalik li taf iktar minn Alla. Ma tafx issejjaħ dik lebra. Gburija. Mela ħankomplu. U jkun hemm raġel marid sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu jgħidlu. Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Jekk trid tista' tfejjaqni. Dak kien jemmen li Alla kapaċi ma kienx għadu jaf jekk iridx. Ħafna mill-Kristjani llum il-ġurnata jemnu li Alla jista' kollox, ma jafux jekk iridx ifejjaqu. U Ġesu qallu, Ġesu met idu fuq li għet l-Ebrus, da li baqgħet ma stax jismissu dak iż-żmien speċjalment. U qallu, iva irrid
Iva irrid kun infejjaq u minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu idbu qallu, is li ma tgħid xejn lil ħadd. Iżda mururi ruħek lill-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li int fiqt. Min din l-iskrittura noħorġu mill-inqas 3 jew 4 punti. Isma'u. Basic, ħanżommuha basic. Number 1. Meta jiena niġi għand Alla, Luqa kapitlu, Lut kapitlu 11 vers 6 xi tgħid. Hija impossibbli toġob il-Alla mingħajr fidi. Għax kull min jiġi għand Alla irid jemmen li hu daġi. Daġi għand Alla. ħafna minnkom li l-lejla ġejtu għal-fejqan għamiltu tiġa l-ewwel pass. Emmintu li Alla għandu risposta għalik. Amen. Imma mhux li tiġi biss, imma once li tiġi, issa da ma kienx jaf għad-din parti, immintom tafuha għax qedtilkom hi. Tittemmen li jew Alla u Alla bl-Ingliż jgħidlek rewards kif tgħidha jippremja lil dawk kollha li jiġu għandu bil-fidi. Mela once li inti tiġi, jgħidlu bdajna tlabt il-mulej, tajjeb. Imma li titlob il-mulej mhux bil-fors garanzija li ħadd irċievi. Intu tkun hemm pass tu, pratikament dawn qishom 1A and 1B. Sewwa, li tiġi għand il-mulej, taf li Alla għandu risposta u għandu l-miraklu tiegħek u l-fejqan tiegħek, imma t-tieni semmohom għax din anka di waħda biżżejjed. Meta inti titlob, inti kif titlob, temmen li Alla semmek, temmen li Alla iridek tfiq, u t-tieni ħaġa temmen li int irċivejt xi ħaġa minn għandu. Irċivejt xi ħaġa minn għand il-mulej. Meta jiena llum il-ġurnata nitlob, ovvjament jekk inħoss xi ħaġa, taf li xi kultant jiġri li jiena bħalma jiġru ħafna Kristjani, avvolja naf ftit fuq il-Bibja. Wara daw snin kollha, xorta xi kultant ninsa nitlob. Meta ngħidlek ninsa nitlob, mhux ninsa nitlob tax nitlob jien kollu. Ninsa nitlob il-Alla fuq ċertu affarijiet. Ġieli ġralkom? Għaddej minn problema, għaddej minn challenge, u mat wara ftit jgħidli, hello, meta ħadd titlobni fuq għadi? Tassew aslabt il-mulej fuq għadi. Jew nkella jien naf x'kienet dal-aħħar. ċandu kun x'kienet? Kien hemm x'imkien nsejt qasna fejn. Sqajja. Sqajja ma nafx għaliex bdiet tuġani. U bdejt nissapportija mill ċiklettijiem nissapportija. It's like, hello Gordon, hello. Taf li għadek ma tlabx biex siqajt fiq. Iba, ma tlabx pastor, le. Għax tant tidħol sfortunatament fil-marda kera tal-frol granted nis. U tinsa titlob il-mulej, hej, Lord, fejani, u għan irċiv il-fejqan u grazzi mulej. Tlatin bil-saqja tuġani. U nissapportija, klab, u dak nar stess marlu ġie. Et tifmu. Idvi, anka affarijiet faċli kemm naħduhom for granted. Naħduhom for. U ħafna mid-drabi mill-Kristjani, xejn ġagbu kapitlu 4. Intom ma għandkomx għax ma tidalbux. Min jaf kieku nomnu għadek l-iskrittura u nitolbu fuq kull ħaġa li għandek bżonn. Kieku nemnu dik l-iskrittura biss. Kieku vera nemnu li kull darba li għandi bżonn xi ħaġa, ġast nitlob fuq. Nitlob ġifieri xi kultant il-kelma titlob. Tifmunix ħażin, iddejaqni. Għax ħafna drabi fil-mentalità Maltija il-kelma titlob isek qed tibbeggja li xi ħaġa biex ġejtini. Mux le, titlob fissar, isma mulej. Sorry, tala,
Etlek xej fuq dil-biċċa fuq saqajja. U grazzi mulej batti minn tajda dejja fuq saqajja, insomma. U kmandajt lu ġieħ jitlaq. U fissim Kristu ftit wara telaq. U għaliex ma għamiltix klettimi lu dik? Għaxin il-bala l-unsejt. Għettif muħwa. Ftakar il-fejqan huwa il-ħobs tal-ulijiet. Mux l-istejk. Il-ħobs, il-basic. Amen il-basic. Gloria l-mulej. Allura, jina u inti, number one, nemnu, meta niġu għand Alla qed nuru fidi, għax qed niġu quddiemu. Imma mbagħad nemnu wkoll li aħna ma nibqgħux b'xejn. Qed tifhem? Ma nemmenx nibqa' b'xejn. Nemmen il-fument li tlabt u għamil li ċara l-mulej li irrid infejqek. X'nagħmel? Nirringrazzjah. Nirċivija. Settled. Dan. Qed tifhmu? Imma affarijiet li Alla forsi ħajjejlek isma' inti tittamel ekka kwek biex inti tfiqdi. Ħantik eżempju l-iktar wieħed mill-komuni. Jekk inti għandek l-azma jew għat-tisol u tpejjeb isek ċumnija. Ma taħsibx li hija banali jekk kien nitlob illa l neħħili aħqieħ u xorta bqajt tpejjeb. Allura mhux ovvja li Alla għax għandu bżonn jgħidlek li inti tuża naqa' common sense u la taf li għandek problema tqaħqieħ u bin-nifs. Alla jrid ifejqek imma wkoll neħħi dak li qed jikkawżalek itqaħqieħ. Qed tifhmu allura ġifieri issa xi kultant inti jkollok ħuġieħ jew mart li jiġi kontra tiegħek mhux għax neċessarjament qed tikkontribwixxi int għalih għax ġi fuqek. Għax ġi. Sewwa imma bil-qawwa tal-Alla u f'isem Ġesu Kristu il-fejqan huwa tiegħek. Amen. Grazzi Ġesu. Meta tkun taf li tittamel xi ħaġa, għamilha. Amen. Number mela 1 it-temmen. U number 1B tittemmen li terċivi, mhux ġast nemmen li Alla jeżisti. Nemmen li nirċievi. It-tielet ħaġa hija jien irid inkun konfidenti fil-fidi. Issa ismawni aħwa, meta jiena u inti ma nkunux nafu x'wedek Alla, ħasasikom mistoqsija. Il-maġġoranza tagħkom hawnhekk ilkom tiġi River of Love. Kemm minnkom konvint li int jekk tmut illum sejjer il-ġenna olli dej. Konvint. Issa. Di tista' tmur both ways. Dawk li ollew idejhom għax jistħu ma jollux idejhom. Jew nkella dawk li mollewx idejhom għax forsi għadnek id-dubju. Però based fuq bażaj jekk nibbażaw biss fuq xejt il-Bibja, jiena u inti suppost għandna nkunu konvinti li jekk aħna għandna l-Kristu, il-mument li tal-għajnik din in-naħa, tiftaħhom in-naħa l-oħra ħdej Kristu. Imma għaliex? Mhux għax hemm miktub. Mhux għax Alla tiġawwedieli. Qed nistħenna qed nistenna xi textix u ħassu u whatever u gass. Le, kull ma tnagħmel hija Alla nafda konvint li dak li Alla wedni ekku. As simple as that. Amen, alleluja. Allura għal-fejqan mhux l-istess irid nagħmel. Minti għandek ħafna Kristjani ħanejdu f'kampijiet evanġeliċi li għandhom konfidenza fuq is-salvazzjoni tagħhom. U tajjeb li kollok konfidenza, mhux għax inti tajjeb, issa ma jfissirx li inti tgħidilha salvat bil-grazzja ma nagħmel l-rid. Sewwa inti salvat bil-grazzja biex tgħix bil-grazzja. Imma inti tgħix bil-grazzja taf li inti salvat mhux bil-mertu tiegħek u bis-saħħa tiegħek u inti għandek dil-konfidenza li inti ta' Kristu li l-mument tal-għajnek din in-naħa tiftaħhom min-naħa l-oħra di Kristu. Allura meta jiġi għal-fejqan, għandek ħafna Kristjani f'knejjes evanġeliċi jitolbu hekk għal-fejqan. Mulej jekk hija reda tiegħek fejjani. Eża saħwa. U naf li hemm oħrajn qed isimgħu fuq YouTube u Facebook u forsi televiżjoni. Tista' tgħidli li ma talba ħadd bil-Bibja għax dik mhix biblika ta'. Imma Ġesu ma kienx fil-ġnien tal-Getsemani u l-Alla qallu jekk hija reda tiegħek. U x'qallu Ġesu?
النفس li jmiss. Imma naf li jarida tiegħek. Għalhekk mela ħan nixrob dal-kalċi u ħanlaqtu sal-qiegħ. Nek x'għandha xejn. Meta jiġi għal fejqan hija parti bħalma morru fis-Salmi 103. Morru Salmi. Qed inħoss bħalissa hekk il-lejla għandi ftit nitkellem u nispjega bażiku. Għax xi kultant il-Kristjani mhux fil-affarijiet maġġuri jimmisjawha, jimmisjawha fl-affarijiet bażiċi. Ġieli notajtu intom? Ikunu jafu fuq l-apokolissi u fuq l-monstri u fuq it-tigri u fuq xemm li u mbagħad jgħidulhom u fejqan. Ma nafx ta. Dak huwa l-ħobs ta' qalbi. Inti qed tikol koxxa tu dundjan u ħallejt il-ħobs barra. U jafu l-profesija ta' Daniel, u jafu r-rapture, u jafu, my goodness gracious, mbagħad għal-fejqan, jekk hija rrida tiegħu. Dak x'tip ta' xejdu li dak. Hermeneutics hija. Tifhmu għad il-hermeneutics? Hermeneutics fisser it-talim kif tfiem u tispjega l-Bibja. U hermeneutics meta taqbad tagħmel ħerba mill-Bibja. Tifhem? Mela, fil-ktieb tas-Salmi 103 qed tieħdu pjaċir. Amen. Jien irridkom li intom fiqu. Ma mhux jien irridkom fuqu. Kristu jridkom fiqu. Kristu jridek fiq. Salmi 103. Isma' għadi. Salm vera sabiħ. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Salm vers 1. Qalbi kollha birek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. U li jaħfer nubidek kollha. Għaw xi ħadd għandek dubju jekk Alla ħaferlekx nubidek kollha. Għaw xi ħadd għandu dubju? Kollha, nubidkom kollha ħaferhom Ġesu? Konvint? Amen. Din hija weda sewwa. Din hija weda tal-Alla. U li jaħfar dnubitek kollha. Ifejjaq il-mart tiegħek kollu. Ma dew ta' dik le. Ma subkonxjament ħafna Kristjani jekk jaħsbu dan. Maħfra okej fejqan mhux għallum. X'taqbad tgħidu da ċuċiżmu? Għax dan once again, it is basic. It's basic. Amen. Jifdil il-ħajtek mill-qabar u jħadnek bitjiba u l-ħnina, jxabba bil-ġid snin ħajtek u bħalajk la tiġġeddet zozitek. Hallelujah. Jiena minix nixieħ. I'm growing up, not growing old. And I'm getting cuter every day. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Jekk ma tiffansjanix, I don't mind. Jien niffansjani. Hallelujah. Infatti ġili noħroġ miegħi nnifsi u tex kemm noħdu pjaċir. U nieħu lili nnifsi dejt. Qatt ma ħadd lilek innifsek dejt. Taf kemm tuħu pjaċir. Issa jekk tispiċċa f'xi argument u mbagħad dik naqa' problema. Aj, ma alleluja. Ma daw ma basic, għed tindunaw l-maħfra hija weda basic u l-fejqan hija weda basic. Allora bħalma intom għandkom il-konfidenza li għalek fil-lek dejjem u kollox, għaliex ħafna Kristjani kollhom problema billi kollhom konfidenza li għalek fil-lek dejjem. U jfejqek dejjem. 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 Issa moħkom għaw. Fil-brackets. Dejjem ifejqek, ma mhux dejjem l-istess.
Smajta di? Dejjem ifejqek, imma mhux dejjem bl-istess mod. Fil-ġisem ta' Kristu hemm it-tqejt tal-idej. Hemm il-kelma tal-fidi li tiddikjara l-kelma tal-fidi fuq ħajtek. Hemm id-doni tal-Ispiritu Santu bħalma ta' spiss u rajna lejla stess. Nies ifiqu id-doni tal-Ispiritu Santu qed joperaw. Hemm il-kelma profetika. Il-mulej jagħtini jew il-dak li jkun, word of knowledge, fuq mart, fuq ġie. Il-moment li jiġi rilisjata dak li jkun jgħid iva di għalija, bang jirċievi. Hemm ħafna metodi. Hemm ukoll id-dilik taż-żejt u t-talba tal-fidi. Hemm metodi. Hemm jista' jkun ukoll naqra common sense, jismu exercise. Mhux ovvja. Mhux ovvja. Għanilkom ħaġa ħwa. Ħafna mill-Kristjani ifiqu mill-mart li jkollhom jekk jorqdu sija jew seta' iktar kuljum. Bis-seta ngħidilkom. Intom li qed toqtlu lilkom infuskom għax tridu tqumu kmieni jew tmorru torqdu tard u tqumu kmieni. Il-ġisimkom qed tagħmlu minn kollox biex terruh u tmermruh. Nifhem li hawn min iħossu ħażin li jekk jorqod ħafna, imma l-importanti inti jekk ħatajt, pereżempju, irqad minn sigħat, tħossokx ħażin. Jekk irqad 9 sigħat, tħossokx ħażin. Jekk torqod iktar, tħossok ħażin. Imma l-importanti hija mhux kemm torqod bħala tul, imma kemm huwa fruitful il-ħin li tagħmel imqajjem. Għax hawn min iqum kmieni, u xorti jagħmel rux ma tasjat fuq l-iPad jew fuq is-smartphone għax qom tagħmel ma jtasbar ordera. Qed tifhmu mela ġifieri xorta taħliħin hekk inti? Qed tifhmu? Allura dawn huma prinċipji li kollha huma available għalik, amen? Grazzi Ġesu. Morru fi ktieb ta' Luqa 5. Luqa 5. Qed tieħdu pjaċir. Jisni qed titkellem mal-ħbib qed inħossni l-lejla. Mhux għax is-soltu ma nkunx, imma jisni nitkellem hekk. I'm helping you get your basics solidified. Jiġifieri stability fihom. Għax dawn huma affarijiet li inti ħajkollok bżonnhom regolari. Li inti tkun taf minnu l-Antikrist ma tantx ħajkollok bżonnu. Imma milli inti għaw knejjes xlif l-Antikrist nidir. Isma' ħija, thank you, issa għajdli kif infiq. Għajdli kif nimxi bil-vidi. Għajdli kif jiena rrid naħfer meta weġġawni u nkun unġust miegħi. Dak fejn jgħix il-Kristjan ma jgħix fl-Apokalissi fuq il-mostru u l-bestja u tajjeb li tkun tafhom imma mingħajrhom tgħix ħajja Kristjana, bil-kontra l-emma. Qed tifhmu? Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela, Luqa kapitlu 5, isma' vers 17. Glorja lilek mulej. Jiena nemmen u konvint li kull min għandu bżonn fejqan illum tirċivi il-fejqan tiegħek. Amen? Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem. Vers 17. Kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u għarrief tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilea u l-Ludija u minn Ġerusalem. Il-qawwa isimgħu għadi aħwa kemm tal-sambajja. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. Mur kapitlu 16. Luqa 16. Vers la Luqa 6, ta' mhux Luqa 6, skużawni. Luqa 6 vers 17. Imbagħad niżel magħhom waqaf f'wita
Flimkien ma' kotra kbira ta' disċipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mniġsa kien ifiq. Min kellu xi spiritu xi demonju oppressaħ kien ifiq. U l-kotra kienet fittex li tmissu lil Ġesu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. F'daw iż-żewġ passaġġi, number 1 turina li l-qawwa tal-Alla mhix qawwa ġast għal xejn. Mhux qawwa ġast biex inti jkollok naqra goosebumps, imma qawwa bi skop, qawwa biex tfejjaq. Issa, fil-passaġġ tal-Luqa 5 tgħidlek li l-qawwa tal-mulej kienet preżenti, hemmhekk tgħidlek fih. Bl-Ingliż tgħidlek the power of the Lord was present to heal. Il-qawwa tal-mulej kienet preżenti biex nies ifiqu. Imma għaliex ħafna ma fiqux? Allura inti ismawni, jiena nemmen konvint il-qawwa tal-mulej daw bħalissa. Mhux għax tagħmel differenza, imma l-qawwa tal-mulej nħossha fija wkoll. Ma mhux tagħmel differenza, xi kultant nies ifiqu xorta ma nħoss xejn, anzi nħoss l-oppost. Bissejt ngħidlek. Għax intom bħalma tridu timxu bil-fidi, anke jien irid nimxi bil-fidi. Sewwa, ġifier mhux l-ewwel darba nitlob għal nies, jew jinħelsu jew ifiqu u ngħid mamma mija kemm qed inħoss xejn ta' qiegħed mulej, x'ma tinħoss xejn imma tgħallim ma nimxiex bil-feeling. Sorry, tgħallim ma nimxiex bil-feeling. Imma nibbaża fuq dak li hemm miktub. Amen. Halleluja. Allura, imma hemm drabi fejn ħoss preżenza. Ġismi jkun sensittiv għall preżenza tal-Alla. Amen. Allura hawnhekk x'qed naraw li l-qawwa tal-mulej hi preżenti anke bħalissa. Allura li inti tfiq hija żgur. Hija żgur. Tgħid li ma da kif jitkellem dil-konfidenza. Immaġina minn flok qed ngħidulek jiena dak li qed jgħidulek Ġesu. Mhux l-istess ħaġa, mhux l-istess kelma ngħidlek. Amen. Mela ħadd fiq żgur. Ma once li inti tiġi biex tirċievi, x'ħadd tagħmel? Grazzi mulej, nirċievi. Grazzi Ġesu li l-qawwa tiegħek qed taħdem fija. Grazzi nirċivejt impartazzjoni tal-qawwa tal-Alla biex tfejjaqni. Amen. Alla il-qawwa tiegħu taħdem biex ġismek ifiq. Biex inti tiġi meħlus minn spirti. Isma'wa kemm interessanti. Il-lejla ħanitolbu bitqejt tal-idej. Però mhux bidejja, bidej. Forsi jkun hawn xi ħadd nitlob għalih bidejja, imma jkun kelli nitlob għalkom kollha li ħataħelbuni fin-natural. Sena sewwa? U l-lejla ħassej fl-ispirtu tiegħi biex il-mulej indikali fl-ispirtu biex intom tapplikaw bil-fidi, poġġu jdejkom stess fuq fejn hemm uġieħ, fejn hemm mart, fejn hemm xi problema fiżika. Jiena ħanitlob magħkom. U intom tkun qed tagħmlu dak kollu tagħmluh dak bil-fidi. Amen? Alleluja. Issa jekk l-uġieħ huwa f'xi post fejn ma jarax dawl, tħabbix rasek m'hemm bżonn poġġi jdejk hemmhekk. All right? Tista' tagħmilha fuq rasek jew fuq qalbek xorta jasal il-qawwa tal-Alla. Amen? Halleluja. Mhux jista' jkun. Vera, ma neġi. Insomma, mela ismaw il-qawwa tal-mulej hija ta' benefiċċju u hija preżenti biex tfejqek. Kemm il-darba, per eżempju, hemm xi darba nagħmlu messaġġ fuq u biżda. Il-messaġġ ta' trasferiment tal-qawwa tal-mulej minn persuna għal oħra. Ħafna drabi meta nies jibdew jinħelsu, number 1 ħafna drabi ġara li jibdew jinħelsu anke waqt nitkellem jew waqt li tinqimu lil Alla. Però il-biċċa l-kbira tan-nies jinħelsu meta jkunu jkollhom bżonn ħelsien
permezz kif impoġġi idejja fuqhom jibdew jimmanifestaw. Għala, għax hemm trasferiment tal-qawwa. Dak li bl-Ingliż jgħidu la virtue. The virtue, healing virtue. Amen. ħafna mill-Kristjani jinsew l-fejqan li apparti l-fejqan jiġi mill-qawwa tal-Alla, kemm importanti di basic oħra. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 6 vers 1 tgħidlek dawn huma il-pendimenti bażiċi tal-Knisja. U ħafna Kristjani ma jagħmlux il-basic. It-qejt tal-idej taf li huwa basic. Is-sitt pilastri tal-fidi Kristjana. Waħda minnhom b'xajt. Lut kapitlu 6 vers 1. Tgħid it-qejt tal-idej. Taf kemm hawn Kristjani ma japprattikawx dik. Fil-maġġoranza, inkluż pentakostali, inkluż karizmatiċi, ma jipprattikawx. Onestament, dik basic ta'. Issa ngħidilkom, dak huwa basic. Taf kemm hawn knejjes ma jagħmlux altar calls. Taf kemm hawn knejjes hekk imsejjaħ pentakostali karizmatiċi u kull ma jagħmlu omelija u kulħadd imur id-dar. Intom taf kemm intkom imberkin iktar milli taħsbu. Issa ngħidilkom. Inta taf xi tfisser meta jsir hekk. Isek għamilt sjanistat. U mbagħad ħallejt il-qasba bil-ħuta b'kollox in. Jekk ma jsirux altar calls, sejħa biex bniedem jagħti ħajtu l-Kristu, sejħa għal fejqan, inta għamilt priedka, jista' jkun tajba, imma dak ma laqx id-deal. You have not closed the deal yet. Għattifem, ma tgħidli fejn għal-altar call fil-Bibja. Tissejjaħ tesmen ġdid. Tissejjaħ Atti tal-Apostoli kapitlu 2. Tissejjaħ Romani kapitlu 10. Min jemmen u jistqar, itolbu u windmu minnu bitkom u jemnu, dik l-altar call. ċertu Kristjani I'm amazed kif jaqgħu f'daqshekk baniltajiet u jħallu il-poplu tal-Alla bla esperjenza tal-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amazing. Amazing. Amen? Halleluja. Mela il-kulħadd jgħid il-qawwa tal-Alla hija preżenti hawnhekk. Morru fi ktib ta' Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Vers 18. Isimgħuha mela dik li jgħidula anointing, konsagrazzjoni. Meta tgħid konsagrazzjoni tfisser, number one tista' tfisser li bniedem huwa konsagrat imwarrab għal xogħol tal-Alla. Imma wkoll tista' tfisser id-dilka tal-Ispirtu Santu fuq persuna. Issa d-dilka tal-Ispirtu Santu fuq persuna biex tagħmel ix-xogħol tas-saltna. Hija il-Messaja, the anointing over a person. Isma' għax tagħmel l-anointing, isma' għax tagħmel id-dilka tal-Ispirtu Santu. Meta jiena ħanaqraħilkom di mbagħad nagħmlu di, mbagħad ngħid. Vers 18. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, dan jgħidha Ġesu. Qed jaqra miktub ta' Eżajja, l-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi. Għax hu konsagrani. Tiftakar fit-Testament il-qadim kienu jikkonsagraw il-qassisin u kienu jikkonsagraw ir-rejiet. Jiġifieri kienu letteralment jaqbdu vażun x'jgħidulhom barmil bil-żejt, mhux jagħmluhom salib, ġarra u jagħmluhom il-ġarra ta' żejt kollha fuq hekk. Żejt. Hekk kienu jagħmlu. Mela u l-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi u konsagradni u badni nħabbar il-ħelsin lill-imjasrin. Smajta di? Għaliex qiegħed mela d-dilka tal-Ispirtu Santu? Biex teħles lil dawk li huma imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. U d-dawl mill-ġdid lill-omja. Hawnhekk kellna nies li kellhom nuqqas ta' vista li raw. Kellna anka waħda għamja li ġiet tara ta' daqli. Grazzi Ġesu. Id-dawl mill-ġdid lill-omja irrott il-ħelsin lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Jekk inti tinnota din hija l-konsagrazzjoni, id-dilka tal-Ispiritu Santu,
li ġiet fuq Ġesu l-ewwel skont Salmi 133 tgħidlek li tiġi fuq ir-ras ta' Aron u mbagħad tinżel fuq il-kumplament tal-ġisem. Aħna nsejqu l-ġisem ta' Kristu. Dak li jiġi fuq ir-ras jiġi fuq il-kumplament tal-ġisem. Issa, mokkuma. Meta rajna Luqa 5 u Luqa 6 rigward il-preżenza tal-mulej, il-qawwa tal-mulej preżenti, il-qawwa tal-mulej ma tkunx flajru, ġeneralment tkun fuq persuna. Għalhekk l-ewwel jiġi mabawt, ixandar jgħallem, spjega jgħidha li trid, u mbagħad il-persuna li qed tisma' tiġi taħt l-influenza ta' dik l-anointing. Moħkoma, biex tirċievi il-fejqan, il-miraklu, inti tattiva il-qawwa talla bil-fedi. Ġesu kien preżenti biex ħafna setaw ifiju, imma waħda fejqet, x'għamle? Qarbet il-folla, xi ħadd ieħor ġie għandu. Possibbli minn folla ta' mitruħ, ħadd ieħor ma kien marit, biss waħda kien le. U hawnhekk u l-istess intom, meta intom tiġu River of Love, u ħadd irċievu xi ħaġa minn il-mulej, ħadd irċievu talb, mhux ġast talba, mhux ġast itlob għalija pastor, le. Mulej ħanirċievi l-fejqan, ħanirċievi l-ħelsien, ħanirċievi l-miraklu tiegħi, u grazzi mulej il-moment li ngħid amen, nirċievi, nibda nirringrazzja l-mulej, il-anointing, il-konsagrazzjoni tal-Ispiritu Santu tiġi activated. Are you understanding this? Qed tifhmu għaliex il-ħadd l-għadda jiena provajt messaġġ jismu impartation by association in seċis, imma għalhekk inti għandek bżonn tixxierek, għalhekk għandek bżonn tkun taħt dilka. In-nies hemm barra mhux ħajfiqu. Il-fejqan huwa available għalihom mhux qed ngħidlek li m'hemmx postijiet oħra fejn jistgħu jirċievu, imma jekk ma jkollhomx l-għarfien, Alla jkun jrid ifejjaqhom imma x'memx għarfien u m'għandhomx talim kif jattivaw il-fidi, dak li huwa preżenti qatt ma ħattivaw. Intom tafu li hawnhekk kollu mimli elettriku? Imma ħadd minnkom ma tieħu xokk għaliex huwa ikkontrollat. Imma jekk iddaħħal idejk fil-plakka, ikollok spiky hair. Għal dawk li m'għandkomx hair, ikolkom spiky Buffy. Il-Buffy jitlarek spajki. Imma għalix, għax inti, kif jgħidu bil-Inglis, you tapped in, you plugged in. Konta fl-qawwa jem ħin kollu. Sakemm inti ma daħħal subajk u tagħmelu by the way, just in case għadjaw jaħseb bil-xemelu. Ma nafx, forsi common sense not that common u forsi ġatti mu id-darijiet. Ħan nipprovaha. River of Love, ma kien River of Love il-bera fl-ġija. U l-pasar għallu morru daħlu subajhom fil-daw. U fuq il-gazzetti, wieħed ix-xokjat. Sabuħ xaru kollha mqajma u sibna traċċi li l-pasar għallu mur poġġi subajk fil-blakka. U tant huwa fidil da li ħadu fil-veru sens tal-kelma huwa kame. Anyway. So, għana ma fil-kolkom x'tamlu hekk. Imma meta tiġi għal-qawwa talla, hekk trid tagħmel? Amen, il-fidi tiegħek hija lit li testendi biex nirċievi dak li Alla għandu għalija. Eżem qed tifhmu aħwa? U meta jiena nirċievi, jiena nibda bħalma tgħid fl-ewwel Timotju 4:18, fl-ewwel Timotju kapitlu 4, tgħidlek li meta once li inti rċevejt dik id-dilka tal-Ispiritu Santu, issa stir it up. How? Nibda nirringrazzja lill-Alla. Nibda niddikjara jew nikklejmja jew nipproklama jew ngħid il-wedit tal-Alla. Il-wedit tal-Alla. David Salmi 103, dak li qed jagħmel,
kienet jipproklama fuq ħajtu, anzi kienet jgħid lilu nnifsu, uj, ruħi, faħħar l-Alla, u ftakar qed jgħid lilu nnifsu. Mela kieku jiena kelli nagħmel bħal David illum, imur qudiem il-mera, u ngħid int faħħar l-Alla ara ma tmux gerger għax inti kwada ġew wiċċek. Għandi dritt. Dak tal-mera nkun qed ngħidlek. Sewwa? Issa inti bla faħħar l-Alla ringrazzjah li tgħidx li ħafillek nubitek kollha u ringrazzjah li jfejqek minn mardita kollha. Hekk taqbad jagħmel David. Beda jkellem lilu nnifsu. Beda jimmedita fuq f'ħsibietu, f'qalbu u f'ommu xwedu Alla. U meta inti tgħix hekk, inti tgħix tara l-wedit Alla f'ħajtek. Niftakar xi ħaġa simili meta kont għadni ballerin ġewwa Balle, Oklahoma, qed nitkellmu issa fin-1997, kont qed nitkellem qed nitgħallem fuq il-fidi u kif tirċievi bil-fidi. U niftakar kont weġġajt fil-Balle irkubtejja u kont fuq is-sodda waħdi insomma u qed naqra l-Bibja u l-Ispirtu tal-Mulej ġo qalbi qal li inti meta ħadd tipprattika fuq hekk innifsek dak li qed titgħallem. Ma tistax tippritka xi ħaġa lil ħadd ieħor li lilek innifsek għadha ma taħdimx miegħek. Ma tistax inti tgħallem il-ħadd ieħor dak li għadu maqqas biss jaħdem għalik. Qed tifhmu? U dak il-ħin stess poġġejt idejja fuq il-kubtejja li kienet ilha xi ftit xi ġimgħa ġani x'kont irwejta b'xi mod. U dakinhar stess irċivejt instantanjament il-fejqan. Aħwa, meta grazzi tal-ammen, but believe me, ħafna mill-fejqan huwa hekk faċli ta'. Huwa hekk faċli. Emmen itlob, emmen xwedek Alla, irċivija bil-fidi u inti taf li qed taġixxi bil-fidi għax issa m'intix tħares lejn il-ħass u l-gass qed tħares lejn Alla l-fedeltà tiegħu li dak li wedek qed jaħdem fik. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Xi ftit punti ħanitolbu. Praise and worship team, come please. Amen, eżiż aħwa? Qegħdinkom dawn l-affarijiet. Il-qawwa tal-Mulej hija preżenti. Anke hawn illum hija hawn. Praise and worship team. Biex ifej kulħadd intom temnu li Alla jagħtaw preżenti. Bella li sena ftit sene, immedita fuq xed ngħid, temmen li Alla veru jagħtaw. Għandi taħdem jekk nemmen li Alla jagħtaw, ma taħsibx li Alla għandu budget kbir biżżejjed biex ifejjaqkom kollha jgħandkom bżonn. Qed tifhmu. Mela, u jekk kienet tgħid l-Iskrittura li l-qawwa tal-Mulej kienet preżenti biex ikollha jfiequ. The present power of God was present for all to be healed. Biex kollha jfiequ. Imma mhux kollha fiequ, għax mhux kollha emnu u l-fidi tagħhom attivat dak li Alla kellu lest għalihom. Once li jiena u inti konvint li jarrida Alla li jien infieq. Amen? Mela issa imxi bil-fidi, imxi bil-konfidenza. Fidi, meta jiena ngħid jiena għandi l-fidi, meta jiena u inti biblikament ngħid jiena għandi l-fidi, tfisser li jien konvint. Taf li tfisser hekk. Taf li tfisser hekk. Il-kelma faith, pistis, tfisser conviction bl-Ingliż. Jiena raġel konvint. U konvint li jiena raġel. M'għandi dubju li m'għandi l-ebda dubju li jiena mara. M'għandi l-ebda dubju li jiena minix mara, sorry. Oops! Ħabru xaskom, you don't need to be confused. I am so straight, I don't have one bent bone in me. Għara kemm jiena dritt. Il-mara tgħidli kemm inti dritt, mamma mia. Vera dejjem tgħidli kemm inti dritt. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mela,
Mela, tajba dik. Mela, once li jina nemmen u konvint, kullħat jgħid jien konvint. Ara għala għajnek wajdi warajja. Mule għadis, jien konvint. Konvintissimo. Li jint ħaj. Li jint reali. Li jint jaw mule. Li jint li tħobni. Mandiġ liġ kien dubju. Konvint mulej li jinti tixtieq u hija rrieda tiegħek li jien inkun infejjaq. Konvint mulej. M'għandix dubju. Hija l-fidi tiegħi fik li ġelni nimxi bil-konfidenza għax int fidil li dak li jint wetni inti twetqu fil-ħajja tiegħi. Issa stess nirċievi il-fejqan. Issa stess nirċievi l-ħelsien. Grazzi Ġesu. Il-fidi hija l-konfidenza tiegħi fik li dak li nitolbok ekku. Ġesu jara l-fidi tiegħek. U l-fidi daw in-nies kienu konvinti li għanqilithom biex jagħmlu xi ħaġa. Ħafna drabi moħħhom tidher stupid. Ġieli tirrealizzaw intom li ħafna drabi affarijiet li aħna naqraw fil-Bibbja x'għamlu ċertu nies biex jifiqu jirċievu l-mirakli tidher redikola. Stretch forth your hand. Kif? Stretch forth your hand. Ma nistax. Tifhmu intom. Jiġifieri Alla dejjem jilab jistreċjak. Ħajġelek tagħmel bil-kman tiegħu dak li inti f'moħħok dejjem emmint li qatt ma tista' tagħmel. U Ġesu jgħidlek min qalek ma tistax tagħmlu. Stretch your hand. Tminja sena. Inċinti tagħmel. Qed nistenna l-ilma jitħawwad. Inti trid fiq. U wis probabbli kont jiena, jew xi ħadd minnkom. Min jafkom kont dejdora x'bin jitlaqlem. M'għandekx ta' m'għandekx ta' inti llum. Inti li tiġi inti rajdi. Tiġi titloq qed tistaqsijek irriġi. Għara ġbin itlaqlem. U kont immissja l-miraklu tiegħek. Tara nimal-arta hawnhekk nilaq it-trab qed tistaqsini jekk irriġi fiq. Qed tifhmuha kif Alla jalablek moħħok. U jifqalek kull raġuni li lek tibni snin f'ħajtek. Int trid fiq. Mela qom minn hemm ejja waqbad friġek u imxi. Sa nafsi kif għamilta di qatt ma għamilta qabel. Alla għandu l-element tas-sorpriża. Taf xi fisser l-element ta' sorpriża? Jiġifieri ma jtikx ċans toqgħod tistudjaw u tirraġunaw. Qed tifhmu? Pietru, ejja! Imma sa naftit, jimporta tikkalmaħ l-ewwel jew ifriżaħ. Pietru, ejja! Ġeja xi min moħħ wara dik oħra. Xi min moħħ. Sew, ma jimportax ħalluha, praise the Lord. Mela, xi ġifieri, x'qed ngħidilkom? Mela, Pietru ma qatx jaħseb ma jinħanim xi fuq l-ilma le. Pietru ejja! U mexi fuq l-ilma. That's it, kissillu kull forma tal-loġika. U x'jisraqlek il-fidi? X'jisraqlek il-miraklu? Il-karawetta tal-loġika tiegħek. Imma mhux kulħadd hekk jagħmel, mhux għallek Alla. Il-moment li dħalt fil-realm tal-loġika, ħriġt mir-realm tal-fidi. Please get that, please. The moment you left the realm
The moment you are operating in the realm of reason, you've abandoned the realm of faith. And that's where your supernatural happens. Sara, int ħajkollok baby. Tibda titħaq. Alla, Kristu kien ilu jaqleb l-imwejjed ta'. Dik mhux l-unika darba li qaleb l-imwejjed u r-restorant kollox. Meta l-mulej sejjaħlek lid. Kemm minnkom meta l-mulej sejjaħlek li mulej? Li sejjaħ. Irrid nagħmel affarijiet kbar bik. Inti li tkellem jew qed tħawwadni ma' xi ħadd ieħor. Qed tifhem Alla jibda jgħidlek affarijiet li jifqalek moħħok. U hekk hemm bżonn jifqaħulek moħħok għax il-moħħ huwa dak li telfek minn dak li Alla għandu għalik. Għax tantu kbir il-pjan li Alla għandu għalik li fejqek jeħilsek u jbirkek u jagħmel opra fik biex lej id-dinja tara l-glorja tiegħu fik. Kif tafu da? Min għallek? Min taħseb li jien? Ma nafx, Alla għalli, ma nafx jien. Do you understand? Darba kont għamilt frażi xi sanilu. God messes you up in order to set you up. Qed tifhmu ma l-kuntest issa x'inhu? Amen. Meta Alla jtik kelma toqgħodx tirraġuna. Reason, ismawni, żommu fil-kuntest. Reason is the voice of the devil. Faith is the voice of God. Ir-raġuni hija l-vuċi tad-demonju. Il-fidi hija l-vuċi tal-Alla. Il-fidi dejjem tistreċjak. Għax il-fidi taf li ħatamel xi ħaġa li bis-saħħatek m'intix kapaċi, ir-raġuni qed inti tipprova tikkalkola kif ħatamilha int. Dak Alla. Ħajli naqdu jiena u int. Mur kontra s-sensi tiegħek, love you, dak li tħoss. Għalhekk aħna ma nimxux bil-ħass kemm darba ngħiduha. Nimxu bil-fidi. Ħu pasta fidi. Min xiex għandek bżonn fih? Ħu pasta fidi. Afdal mulej, afdal wedit tiegħu li ġew is-siġillati bid-dem qaddis tiegħu. Isimgħuni, morru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23-24. Halleluja. Alla iridek totalment infejjen. Blinar li ċken dubju. Minar li ċken dubju. L-ewwel Tessalonikin 5 vers 23 nisimgħuha. U Alla taslimi qaddiskom f'kollox. Xi ġifieri qaddisni ġifieri jagħmlek tiegħu totali. Fl-imerja. U jżommkom bla ma tkunu mittifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Għax fidilu Alla li sejħilkom u jagħmel dan. Iqadsek kif qaddisni fl-ispirtu, jaħsilni minn dnubiti, kif qaddisni fir-ruħ, jaqlali l-immaġinazzjoni u l-ħsibiet ħżiena li kelli u l-patterns ta' kif kont naħseb qabel, kif ħajnaddafni u jikkonsagrani fil-ġisem billi kull marda u kull virus li qed ikolli ġismi ikissira u jaqlaħħa minn ġofija u bekk inkun totalment ikkonsagrat lilu fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem għax ħafna nsew li Ġesu mhux ġej għall-Knisja mkissra u batuta u tinaj imma ġej għall-Knisja glorjuża tirrenja u tirrebbieħa fuq it-tlamijiet. Halleluja! Jesus! Jesus! Halleluja! Gloria lilek Abba Messir! Fidilu għal sejjaħlek u la sejjaħlek iridi fejek, la sejjaħlek iridi ħelsek, la sejjaħlek iridi inti kollok biddu ġdid, la sejjaħlek. Halleluja! Għax l-istess spiritu
li qajjem il-Kristu mill-imwiet u kol jagħti ħajja lil ġismek. Għax il-liġi tal-Ispirtu tal-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitna minn kull liġi tad-dnub, tal-mewt, tal-mart, ta' zaħtiet. Jina u inti ġejna lejn Alla mejta fil-Ispirtu, mejta fil-ġisem u mejta fil-ruħ. Imma Kristu jqajmek u jtik ħajja ġdida. Hija din il-fidi li tattiva l-qawwa tal-Alla fil-ħajja tiegħek. Il-fidi tiegħek illum meta tersaq lejn Alla għat-talb. Sew jekk jiġħadebha fejn inti jew jekk tiġix il-qudiem. Il-fidi tal-Alla llum il-qawwa ta' l-elettriċità tas-saltna tal-Alla tmissek u tiżżeppjak f'isem Ġesu Kristu. Għax hija tiġà hawnhekk. Tiġà qiegħda preżenti. Meta inti għandek xi tip ta' addiction ta' alkohol, droga, sessualità perversa, strongholds, saħħtiet. Wara kull addiction hemm demonju biex iżommok maħkum. Ixini l-addiction, ixini. L-unika addiction li inti tista' jkollok hija li tkun addicted tal-preżenza tal-Alla. Halleluja. Kemm minnkom il-lejla ħatirċievu. U once li tirċievi, tħares lejn neighbor jew il-dak ta' madwarek, ħares lejn il-kelma. Ħares lejn il-fedel ta' xuf fidil dak li jagħmel dan. U fidil dak li għamel dan. Amen. Baxxu raskom. L-ewwel net nixtieq nitlob għal daw kollha li għandkom bżonn il-Ġesu. Għax da kollu jseħħ u jiġi minnu. Jekk inti llum qiegħed hawn l-ewwel darba dejn li pastor nixtieq nagħti ħajti l-Kristu Ġesu. Nixtieq inċedik ħajti, ruħi, qalbi lil Ġesu biex inkun totalment tiegħu. Jekk dal-persuna jenti għolli jdejk, għaw xaħat il-lejla tixinda taħajtek il-Kristu għolli jdejk. Għaw xaħat, fuq intu, fuq YouTube, Facebook, televizjoni, inti tixtiq ta' taħajtek il-Ġesu Kristu, jekk inti dal-persuna għajdet tal-bawarajja s-stess. Għajda minn qalbek, għax Ġesu jrid jaħfillek nubitek. Ġesu jrid jatik ħajja ġdida. Għajda minn qalbek, kollha kemm inkom fejn intom, missi qaddis. Grazzi ta' ibnik Ġesu. Grazzi tal-fedel ta' tiegħek. Grazzi tal-imħabba tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għalli ben tal-ħaj, li huwa mitalija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawment jew jien salvat. Ġesu hija f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, kun inti s-sit u s-salvatur ta' ħajti Ġesu. U millum minn qudiem jien nikkonsagra u niddedika u noffri nifsi totalment u kompletament lilek fl-ispiritu, fir-ruħ u fil-ġisem. Jien ta' Ġesu Kristu. U għassitu l-mulej u s-salvatur tijaj. Jien ta' Ġesu. U minn issa stess tibda taħdem fija ħajja ġdida. Għal-glorja tijak missir. Issa jekk int għandek bżon fejqan, ħdej s-sidġu fejn inti. Jow u għamel idejk fejn għandek bżon fejqan. Jekk inti fuq Facebook, YouTube, jekk għandek bżon ħelsin, jekk għandek bżon tinħeles minn xi addiction, minn droga, minn xi saħta, minn xamumul, poġġi idejk fuq qalbek jew poġġi idejk fuq rasek fejn trid. Fejn intom fuq sala, please. Poġġi idejkom fejn għandek bżon. Ħanitlob għalikom issa qadis. Il-qawwa tiegħek hija preżenti. Il-qawwa tiegħek hija preżenti. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu hija preżenti issa stess. Jesus. Mulejn ir-release għal-qawwa tal-Ispiritu Santu fuq daw kollha hawn preżenti li għandhom bżonn fejqan. Għandek bżonn fejqan. U milja ruħek irċievi, emmen irċievi. Emmen li Alla mhux ħajħallik b'xejn, irċievi. Nieħu awtorità sa stess f'isem Ġesu Kristu. U bil-qawwa ta' Ġesu Kristu nikmanda kull ġieħ jitlaq minn ġo ġismek. Nikmanda kull komplikazzjoni li hemm fl-organi ta' ġismek biex titlaq f'isem Ġesu Kristu. Nikmanda kull ċellula ġo ġismek biex tkun attivata bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fik. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Kun infejjaq. L-Iskrittura tgħidilna li Ġesu Kristu ġar fuqu il-mart kollu tagħna. U fuq permess tal-flagellazzjoni tiegħu u permess tal-ġrieħi tiegħu. Kull marda, kull virus, kull ġieħ ħadu fuqu biex inti tkun ħiles minnu. Irċiev il-fejqan issa stess. Grazzi mole tal-fejqan issa stess. Let us sing, I believe that you are my healer. Start giving thanks to the Lord. Ibda ringrazzja l-mole għal-fejqan.
يبدأ ringrazzja l-mulej. Ringrazzja l-mulej ġis. Ringrazzja l-mulej. Ringrazzja l-mulej għal-fejqan. Irċiv il-fejqan. Irċiv il-fejqan. Kun infejja f'isem Ġesu. Inti li għattara fuq YouTube, Facebook, televizjoni, kun infejja f'isem Ġesu Kristu. Kun infejja Ġesu jħobbok. Ġesu ħafillek nobietek. Int maħfura tgħid il-mulej. Int maħfura tgħid il-mulej. Marija, Ġesu ħafillek nobietek. Hallelujah, Rabba Sikata. You are forgiven, you are free. No more condemnation for you. No more condemnation for you right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. No, condemnation is not from Jesus. Il-kondanna miex mill-mulej, hallelujah. Irċiv il-fejqan tijak, nieħu autorità fuq kull spiritu ta' infermità. Nieħu autorità fuq kull spiritu ta' mart. U nikmandaħ biex jitlaq minn fuqek issa stess. Fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu. Kun infejqa. Fissem Ġesu Kristu. Kun infejqa. Ibda ringrazzja lill-mulej fejqan. Ibda ringrazzja l-mulej għal-fejqan issa stess. Irringrazzjak m'hemm xejn impossibbli għal-mulej. Xejn impossibbli għal-mulej. Jekk għandek bżonn f'għajnejk jifiqu. Jekk għandek bżonn widnejk jinfetħu. Jekk għandek bżonn qalbek tfiq, jekk għandek komplikazzjonijiet madwar qalbek, irċiv il-fejqan issa stess. Jekk għandek komplikazzjonijiet ma' nervituri, luġiħ fin-nervituri, artrite, nieħu awtorità, hemm demonju ta' artrite jattakkalek ġismek. Nikmanda dak id-demonju ta' artrite biex jitlaq minn fuqek issa stess. Fissem Ġesu Kristu, spasms. Lord, I thank you for healing spasms, muscle spasms. In Jesus' name. In Jesus' name. Irċiv il-fejqan. Irċiv il-fejqan. In Jesus' name. In Jesus' name. Il-qawwa tal-mulej taħdem fik. Ibda ringrazzja l-mulej. Ejja nfaħru l-mulej fl-imkien ippaww magħna fuq YouTube u Facebook ippaww magħna. Ejja nfaħru l-mulej fl-imkien, halleluja. Ibda ringrazzja l-mulej jekk il-mulej jaħdem fik. Ibda ringrazzja l-mulej li l-mulej qiegħed jaħdem fik. Il-qawwa tal-la qiegħda preżenti biex inti tfiq. Il-qawwa tal-la qiegħda preżenti fiq u fuqek biex inti tfiq. Halleluja barra baba. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hands. For nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hands. I believe you're mine. I believe you're my healer. I believe you are all I need. Oh, I believe. Yes, Lord. I believe Jesus. I believe you're my portion. Yeah. I believe you're more than enough for me. Jesus. Jesus, you're all I need. Holy Spirit, we thank you. Grazzi mulej l-Spiritu Santu. Et imiss in-nies hemm barra mulej qaddis. Ew kollha li mulej forsi morda parti minn din il-familja morda mulej u qed jaraw dal-messaġġ issa stess. Kun infejqa f'isem Ġesu Kristu. Kun infejqa f'isem Ġesu Kristu. Kun infejqa f'isem Ġesu. Be healed right now in the name of Jesus. Be healed now in the name of Jesus. Every tormenting demon right now. I see somebody's being tormented by the devil, by spirits right now. In Jesus' name. Somebody's being oppressed by demons. You've been tormented by demons in your dreams. I expose every tormenting demon and tormenting you. I break his hold and influence over your life. I release the love of God. Nirelease al-qawwa tal-la fuqek f'isem Ġesu Kristu. Ġesu ħafillek nubietek. Ġesu jaf li għandek bżonn.
Ġesu semaket jgħidlek ħalla l-arrija bokku sota li kihita ma baba broko tujina makata ramina kaya rabassoto brandi kia la mandrobo kosata la baba rati mini kihita la borro dobo soto robo shinda. Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Neck pains, somebody watching has neck pains and Jesus has just healed you now. In Jesus' name, you have pains in your neck. Hallelujah. Sometimes you even had to put a cast because of pains. Xi kultanti vat narak li għandek xi cast madwar onqok. Fissem Ġesu Kristu, Ġesu jfejjaqlek onqok. Ġesu jfejjaqlek onqok. Kun infejjaq fissem Ġesu. Kun infejjaq fissem Ġesu. Xi ħadd għandek għajnejk idemmaw. Mhux normali. Idemmaw ħafna regolari. Grazie Ġesu. Somebody's being healed. You have tears in an abnormal way. Your eyes are always running. It's not normal. Now in the name of Jesus Christ, I thank you. I command that abnormality to stop and to cease. In the name of Jesus, be healed now. Be healed now. Be healed now. Ġesu jfejjaqlek għajnejk min għajnej jidemmaw li jidemmaw ħafna. Grazie Ġesu, grazie Ġesu. Grazie mulej. Gloria lilek mulej. Jekk għandek bżonn għajnejk biex jifiqu u biex ikollok vista aħjar, poġġi jdejk għajnejk fuq għajnejk issa stess. M'hemm bżonn tafasshom kemm poġġi għajnejk jdejk fuq għajnejk normali. Grazie mulej qaddis tal-vista restaurata. Mulej nikkmanda dawk l-għajnejn biex fissem Ġesu jkunu mfejqa u restaurati totali. Totali għajnej mfejqa. Għajnej kunu mfejqa. Għajnej kunu mfejqa. Mulej grazzi nirrilisja vista, vizjoni. Vizjoni, vista perfetta mulej mitnejluma. Xaħat mulej grazzi. Xaħat għandek waħda mill-għajnejn u l-għajn għanda teba f'għajnejk. Nikmanda dik it-teba biex titlaq minn għajnejk. Inti tisti ħafna minħabba din it-teba. Tħossok inferjuri, konxju ħafna ta' din it-teba f'għajnejk. Fissem Ġesu Kristu kun infejjaq minn dik it-teba f'għajnejk, poġġi jdejk fuq għajnejk u ringrazzja lill-mulej, il-qawwa tal-mulej taħdem fik. In Jesus' name, in the name of Jesus, in the name of Jesus. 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 Lord, bowels. Lord, I speak to bowels. Thank you, Lord, for healing bowels right now. Healing bowels in the name of Jesus. Bowels be healed. Fissem Ġesu Kristu. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, be now healed. Mulej, pain fl-arqub. Uġieħ fl-arqub, xaħat għandu uġieħ fl-arqub. Fissem Ġesu Kristu. Ikun infejjaq l-arqub ta' saqajk. L-arqub ta' saqajk ikun infejjaq. Ikkun infejjaq, Ġesu jfejjaqlek l-arqub ta' saqajk. Ibda ringrazzjah, ibda ċekja, ħadsi Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li intom infejqa. Grazzi Ġesu, ringrazzaw il-mulej u li dejkom il-mulej aħwa. Grazzi Ġesu, glorja lilek mulej qaddis. Għal daw kollha li qed issegwu dal-messaġġ illejla. Number 1 ix-xerjaw ma' xi ħadd li intom tafu mal-ħbib tagħkom. Jekk għandek bżonn terġa' tisimgħu biex tinkoraġġi ruħek erġa' simgħu. U għamel like u għamel subscribe. Jekk inti m'intix subscribe ma' dan iċ-channel, subscribe sew fuq Facebook u sew fuq YouTube. Għadha filgħodu nerġgħu nkunu hawnhekk fl-10 ta' filgħodu. Ejja kun magħna, ejja ngawdi din l-atmosfera tal-Ispirtu Santu u l-qawwa tal-mulej. God bless you. Jekk il-mulej fejqek, ejdinna x'għamel miegħek il-mulej. God bless you. Hallelujah.